Il-Partit Nazzjonalista se jkompli għaddej bil-proċess tiegħu ta' tiġdid li inkludi reviżjoni tal-istatut wara eżerċizzju estensiv li sar mal-attivisti kollha tal-partit. Għaldaqstant il-ġimgħa 12 ta' Ġunju il-membri tal-Kumitat Eżekuttiv se jkomplu jiddiskutu l-proposti ippreżentati minn Luis Gallia. Il-membri se jkunu qed jażlu jekk jattendux fiżikament għal din il-laqgħa jew b'mod virtwali. Il-Partit Nazzjonalista ra li dawk li jattendu fiżikament ikunu protetti bl-arranġamenti kollha meħtieġa fis-sitwazzjoni medika preżenti. Għal dan il-għan il-laqa se ssir f'sala akbar minn tas-soltu bi spazju adattat bejn kull persuna u b'faċilitajiet ta' iġene bħal sanitizers. F'kumment lil Net News, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Hamid Dimek stqar li din il-fażi li jmiss se tfisser li l-partit ikollu l-istrutturi meħtieġa kif titlob soċjetà moderna ħalli jkun f'qagħda li jindirizza l-ħtiġijiet ta' kull wieħed u waħda minnha. Wara d-diskussjoni fil-livell tal-Kumitat Eżekuttiv, din tittella għal-livell tal-Kunsill Ġenerali li mistenni jitlaqqa lejn l-aħħar tax-xahar ħalli tintemm id-diskussjoni u jiġu approvati l-emendi. Dan hu biss parti mir-riforma li għaddej minna l-Partit Nazzjonalista fis-sena li matula qed tifakkar il-140 sena mit-twaqqif tiegħu.